Filwaqt li l-Gvern qiegħed jiftaħar li skont iċ-ċifri tal-Eurostat f'pajjiżna kien hawn aktar beħ matul ix-xahar ta' Diċembru meta qabel mal-istess perjodu tal-2019 dan jikkuntrasta kompletament mal-istudji mwettaq fl-aħħar ġimgħat għaliex fil-verità qatt ma konna qare. Hekk sostniet il-Kamra tan-Negozji Żgħar u Medji fejn insistiet li s-sentiment għal pin-negozju lokali huwa wieħed ta' tħassib kbir. L-istudju li twettaq tul ix-xahar ta' Jannar wera illi il-pandemija tal-COVID-19 ħallit impatt qawwi fuq it-dħul tal-ħwienet b'daqqa ta' ħarta serja fuq it-dħul ekonomiku u l-kummerċ b'mod ġenerali. Għaldaqstant, il-Kamra tal-SMEs spjegat li bla ebda dubju wieħed jasal f'konklużjoni li dawn iċ-ċifri li l-Gvern Laburista jiftaħar bihom u l-pols tal-ħaddiem huma żewġ realtajiet differenti. Xhieda ta' dan huwa dak li sab l-istudju mwettaq mill-Kamra tal-SMEs fejn skont l-istħarriġ ftit inqas minn 40% tal-parteċipanti saħqu li l-beħ waqt il-festi tal-miliet naqsilhom b'aktar minn nofs u 18% jisħu illi naqsilhom ix-xogħol b'30%, b'9% biss jgħidu illi żdiedilhom ix-xogħol. Dan fil-waqt li bosta negozji esprimew it-ħassib tagħhom dwar kemm jistgħu jdumu jkampaw b'dan il-qlieħ miżeru b'28% minnhom jgħidu illi jifilħu biss sa nofs is-sena. Bil-maġġoranza jinsistu li biex ikampaw għandhom bżonn l-għajnuna tal-wage supplement tal-qbija tas-sena kollha. Jikkummenta il-Viċi President tal-Kamra tal-SMEs Marcel Mizzi illi iddeskriva s-sitwazzjoni bħala waħda diżastruża. Is-sitwazzjoni hija diżastruża, aħna minna 5 surveys oħra u maħdix hemm improvement. Wis meta tara li pereżempju għandek numru ta' negozji li ħajalqu u għandek numru ta' negozji ħajkeċċu n-nies u meta tara l-figuri tas-sales ta' sena ta' dis-sena komparati mas-sena l-oħra huma xokkanti. Francesco Catania, Net News.